L-Eċċellenza tiegħu George Vella, President tar-Repubblika ta' Malta, li taħt il-patroċinju tiegħu qiegħed isir dan il-programm vokali u strumentali, Sinjura Vella, Reverendu Arċipriedu Nikol Paċ u l-Kleru tal-Parroċċa taż-Żejtun, Sinjura Sindku, Kunsilliera tal-Kunsill Lokali taż-Żejtun, Onorevoli membri parlamentari, mistednin distinti, soċi, sinjuri, fisem il-President Dr. Joe Buttigieg u l-Kumitat tas-Soċjetà Mużikali Velant nilqakom għal dan il-programm vokali u strumentali bis-sem tal-Banda Velant. Huwa ta' pjaċir għalina li għal darb'oħra erġajna ltqajna ġewwa l-Knisja Arċipretali u Arċimatriċi taż-Żejtun sabiex infakru żewġ anniversarji daqstant importanti. L-ewwel anniversarju joħodna lura fi żmien 225 sena meta ż-Żejtun ġie elevat għal dinjità ta' belt mill-Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan Ferdinand von Hompesch. Fil-25 ta' Novembru tas-sena 1797 il-Gran Mastru Hompesch kien attenda l-festa ta' Santa Caterina. Insibu li appena għaddiet il-festa, Dun Giacomo Michele Tortella, vigarju kurat tal-parroċċa, kien ippreżenta rikors quddiem l-istess Gran Mastru. Li bih fisem il-Kleru u l-poplu Żejtuni talab li ż-Żejtun jiġi elevat għal dinjità ta' belt. Dan ġara nhar it-30 ta' Diċembru tas-sena 1797, meta Gran Mastru Hompesch laqa din it-talba u ddikjara liż-Żejtun li għandu jiġi meqjus bħala belt taħt l-isem Bilangu. It-tieni anniversarju ifakkar it-80 sena mill-mewt ta' wieħed mill-aqwa kompożituri li għamel ġieħ kbir liż-Żejtun u lil Malta, il-qatminsi Maestro Carlo Diacono. Ir-rabta profonda li teżisti bejn is-Soċjetà Mużikali Velant u l-familja Diacono bdiet mal-fondazzjoni tas-soċjetà u kompliet tissaħħaħ u tifjorixxi matul iż-żminijiet. Aktar tard, għal 6 snin sħaħ Maestro Carlo Diacono kien ukoll is-surmas direttur tal-Banda Velant. Wara mewtu, il-familjari tiegħu komplew isaħħu din ir-rabta billi irregalaw lis-Soċjetà Mużikali Velant patrimonju imprezzabbli ta' kompożizzjonijiet oriġinali kif ukoll memorabilia personali tal-istess surmas Diacono. Sinjuri, nfakkarkom li fl-aħħar ta' dan il-kunċert se jkun hemm persuni apposta madwar ta' barra sabiex jiġbru donazzjonijiet b'risq il-Malta Community Chest Fund. Is-surmas direttur, Maestro Gordon Baldacchino, flimkien mal-assistent surmastru għalliema, il-Kummissjoni Banda u l-bandisti kollha, ilhom għal dawn l-aħħar ġimgħat jippreparaw irwieħhom biskieħ sabiex il-programm vokali u strumentali tal-lejla ikun tal-aqwa u l-ogħla livell hekk kif mistenni mill-Banda Velant. U wara din l-introduzzjoni qasira, nagħtu bidu għall-programm tal-lejla. U għalhekk nistieden lis-surmas Maestro Gordon Baldacchino sabiex u jista' jieħu postu. Eugene Gigot twieled fl-1844 fil-belt ta' Nancy ġewwa Franza. Huwa studja l-organi u l-kompożizzjoni għand il-kompożitur ċelebri Camille Saint-Saëns, fejn allura ma setax jonqos li jiġi influenzat mill-kobor ta' dan tal-aħħar. Eugene Gigot huwa magħruf għal kompożizzjoni ta' siltiet għall-organi fejn post oħrajn insibu Toccata in B minor, Scherzo in E major u Grand Cher Dialogue li ma silta huwa kompona fis-sena 1881. Għal din l-okkażjoni speċjali tal-lejla, flimkien mal-Banda Velant, se jingħaqad ukoll Maestro Joe Caruana, l-organista tal-parroċċa, li se jakkumpanjana fuq l-organi. L-arranġament tal-banda huwa ta' Jerome Nolen. Nirringrazzjaw minn hawnhekk is-Sur Jonathan Kallus u l-familja li jogħġobhom jirregalaw din is-silta mużikali sabiex tkun tista' tindaq il-kunċert tal-lejla. Sinjuri, għalikom Grand Cher Dialogue.
Proset kbira lil-Banda Belant, l-Sturmaz direttur, flimkien mal-organista Maestro Joe Caruana ta' dik l-interpretazzjoni daqshekk professjonali tal-Grand Fair Dialogue. Carlo Diacono twilet iż-Żejtun nhar l-ewwel ta' April tas-sena 1876, propju fid-dar fejn illum jinsab il-każin tas-Soċjetà Mużikali Belant. Huwa twilet familja ta' mużiċisti. Nannuh Ġiobatta, negozjant magħruf tal-qoton, kien waqqaf l-orkestra fiż-Żejtun fis-sena 1843 u li minnha eventwalment ħarġet il-Banda Belant fl-1861. Borazio, ibn Ġiobatta u missier Carlo bħala l-ewwel sul-mast ta' din il-banda. Kien f'din il-klima mużikali li trabbaġ kejken Carlo u għalhekk ma setax jonqos li minn kmieni wera li kien wired minant l-antenati ta' missieru u ommu li mħabba kbira li huma kellhom għall-mużika. Hekk insibu li meta kien għadu tfajjeġ kejken, il-kappillan taż-Żejtun kien niżżel ħdejn ismu in koro sabiex juri li dan it-tfajjeġ kejken kien diġà membru tal-kor ta' din il-parroċċja. Nhar il-ġimgħa l-kbira tal-1888, Carlo Diacono ħareġ idoqq il-kwartin mal-Banda Belant u ta' 16-il sena kien diġà beda jiddiriġi l-mużika tal-Qudiesa tat-Tedeum u l-Matuti fil-festa ta' Santa Caterina ġewwa Żejtun. Kien f'dan iż-żmien li twieldet il-Kappella Diacono li għadha ħajja sal-ġurnata tal-lum. Meta kellu biss 16-il sena beda wkoll l-istudji tiegħu għand il-professur Paolino Vassallo. Għand Vassallo tħarreġ fl-istorja u l-forum tal-mużika fil-kontrapunt, fuga, orkestrazzjoni, vuċi u pjano. Fl-1897 Carlo Diacono ġie maħtur sul-mast direttur tal-Banda Belant u fl-1899 inħatar organista tal-Knisja Parrokjali taż-Żejtun. Meta fit-22 ta' Novembru tal-1903 l-Papa Piju X ħabbar il-famuż motu proprio, offra l-opportunità biex elementi friski jidħlu fil-festa tal-Knisja fosthom Carlo Diacono. Diacono ħatar fl-okkażjoni sabiex beda jikkomponi skont dawn il-parametri ġodda u fil-fatt insibu li f'Jannar tas-sena 1904 eżegwixxa 9 responsorji ġodda waqt il-pietka ta' 3 sigħat ġewwa din il-parroċċja taż-Żejtun. Minn hawn il quddiem Diacono ma ħareġ lura. Il-kompożizzjonijiet tiegħu bdew jiġu approvati mill-Vatikan. Il-popolarità tiegħu kibret ferm u s-servizzi tiegħu xterdu ma' Malta kollha, speċjalment bl-antifoni li beda jikkomponi. Fil-fatt, Diacono kompona madwar 45 messa di Gloria, 22 messa da Requiem, salmi, sinfoniji, overtures, romanzi, kantati, preludi, innijiet orkestrali, innijiet popolari, innijiet tal-banda, marċi funebri, xogħlijiet għall-pjanu, mużika polifonika, operetta għat-tfal u 3 oratorji. San Paolo Evangelizzai Maltesi, Transitu di San Antonio u l-Kantico di Frate Soli, li propju ser ikun qiegħed jiġi eżegwit fil-Banda Belant fil-programm tal-lejl. Ikkompona wkoll l-opera L-Alpino fl-1918, opera li kellha suċċess strepituż tant li marret inxena 9 darbiet ġewwa t-Teatru Rjal fil-Belt Valletta. Diacono kien ukoll direttur mużikali tat-Teatru Rjal. Fil-waqt li bosta sul-mastijiet lokali bħal Dončić u Botti kienu ifittxuh għal Parigi. Il-popolarità tad Diacono ma waqfitx Malta biss iżda nfirxet ukoll barra minn xtuqa. Fi frar tas-sena 1923 huwa nħatar maestro di kappella tal-Katedral tal-Indina u tal-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Carlo Diacono miet nhar il-15 ta' Ġunju tal-1942 ġewwa Ħallija. Huwa tant kellu għall-qalbu żejtun u żwieten il-indifen skont kif mixtieq minnu fiċ-ċimiterju ta' San Girgol fiż-Żejtun. Sinjuri, wara dak is-sommarju ħajjet Carlo Diacono illi qegħdin propju nfakru 80 sena mill-mewt tiegħu, naddu issa l-siltiet mużikali mill-pinna ta' dan il-kompożitur. O Roma Felix hija kantata għal baritonu, kor b'4 vuċijiet u orkestra. Indaqqet għall-ewwel darba fil-gara katekistika li saret fl-Istitut ta' San Ġabru, Belt Valletta, fi frar tal-1930.
Din il-kompożizzjoni ġiet komposta mis-Sur Mastru Carlo Diacono fis-sena ta' qabel, ġifieri fit-2 ta' frar tal-1929. Dan huwa xogħol sabiħ għal 4 voċijiet fuq stil polifoniku. Il-programm tal-lejla, il-Banda Beland ser teżegwixxi dan ix-xogħol fuq arranġament tal-banda ta' Maestro Ray Xiberras. Mal-Banda Beland ser jinaqdu wkoll il-baritonu Alfred Camilleri u l-kor Miralto. Sinjuri u Roma Felix, għalikom il-ġdid il-Banda Beland.
tassew kompożizzjoni mill-isbaħ interpretata b'mod impeccabli mill-banda Belan flimkien mal-bariton u Alfred Camilleri u l-kor Mirabitu. Proset tassew. Il-preghiera għalla Beata Vergine Marija hija xogħol għall-orkestra, 3 voċijiet u kor, li ġiet komposta minn Carlo Diacono fl-1924. Dan ix-xogħol joħorġu biċ-ċar l-attributi u l-kwalitajiet mużikali li tellu lil Carlo Diacono fil-quċċata tal-kamp mużikali. Minn hawnhekk nirringrazzjaw is-Sur Charles De Bono, ex-Viċi President tas-Soċjetà Mużikali Belant li jogħġbu jirregala din is-silta mill-isbaħ sabiex tkun tista' tindaq il-lejla. Fil-programm tal-lejla, il-banda Belant se teżegwixxi dan ix-xogħol fuq arranġament tal-banda ta' Maestro Reishi Berras. Mal-banda Belant se jingħaqdu wkoll is-sopran Rosabel Bianchi, it-tenur Charles Vincenti, il-bariton u Alfred Camilleri u l-kor Mirabitu. Sirjuri ejjew ħalli napprezzaw flimkien din il-silta mużikali mill-isbaħ bl-isem ta' Preghiera alla Beata Vergine Marija.
Wara dik is-silta mużikali mill-isbaħ tal-preghiera la Vergine Marija, naddu issa għal spjega qasira wara anniversarju ieħor li qed nfakru kull dan il-kunċert. Spjega li toħodna 225 sena ilu. Il-Grammastru Ferdinand Hompex laħaq Grammastru tal-Ordni ta' San Ġwan 4 tiem wara l-mewt tal-Grammastru Manuel de Rohan li ġrat fit-13 ta' Lulju tal-1797. Matul is-sena li dam jirrenja bejn l-1797 u l-1798, Hompex baqa' jitħallaq mal-poplu aktar minn Grammastru ta' qablu, speċjalment fil-festi titolari tal-Irkula u l-Ibliet. Il-festa tal-Madonna tal-Grazzja ġewwa Ħażabbar kienet l-ewwel festa li saret wara l-inħata Grammastru. Il-festa ħabtet nhar l-10 ta' Settembru u l-Kappillan Karlo Karwana ta' Ħażabbar stieden il-Grammastru Hompex sabiex jattendi għall-festa. Meta wasal Ħażabbar ingħata merħba kbira u f'din l-okkażjoni il-Kappillan talab il-Grammastru sabiex jolli lil Ħażabbar għal titlu ta' belt li ma talba ġiet milquha fl-14 ta' Settembru tal-1797 fejn Ħażabbar ingħata t-titlu ta' Graziosa Civitas Hompex. Waslet ukoll il-festa ta' Santa Caterina, patruna tar-raħal taż-Żejtun, u żwieten waħluha f'moħħhom li l-merħba li kellhom jagħtu lil Hompex kellha tkun akbar minn dik li kienu taw lill-Grammastru de Rohan. Ma setax jonqos li Grammastru ma jieħux gost kif kien armat iż-Żejtun dak iż-żmien u l-briju li rrenna. Waqt dan il-briju u l-entużjażmu, Lunġakom u Michel Fortella, il-garju kurat tal-parroċċa, fisem il-kleru u l-poplu Żejtuni jagħmel rikors u talab il-Grammastru biex il-Żejtun jollih għal stat ta' belt. U fit-30 ta' Diċembru tal-1797 il-Grammastru laqa t-talba u wieġeb dan il-kliem ikun kif inhu mitlub taħt l-isem Bilandu. F'dan l-istess jum, raħal tas-Siġġieru wkoll ġie molli mill-istess Grammastru għal titlu ta' Civitas Ferdinandi. Bir-raġun kollu illi wara 225 sena, is-Soċjetà Mużikali Beland terġa' tfakkar dan l-anniversarju daqshekk importanti b'ċelebrazzjoni xierqa ta' meta ir-raħal nattiv tagħna ġie molli għad-dinjità ta' belt mis-Sovran ta' Malta, il-Grammastru Ferdinand von Hompex, bit-titlu ta' Belt Beland. Għalhekk, ma setax jonqos ukoll is-Sur Mast, direttur tal-Banda Beland Maestro Gordon Baldacchino, jikkomponi silta mużikali ta' din l-okkażjoni. Pallades Clara Munere huwa t-titlu tas-silta miktuba minn Maestro Gordon Baldacchino fl-okkażjoni tal-225 sena minn meta ż-Żejtun ġie molli għad-dinjità ta' belt. Din is-silta strumentali li hija miktuba f'moviment ewlieni, il-kompożitur poġġilna żewġ temi prinċipali illi fuq naħa jippreżentaw il-grandjożità li jġib miegħu t-titlu ta' belt, filwaqt li min-naħa l-oħra nipperċepixxu l-umiltà sabiħa u sempliċi tal-ħajja f'raħal antik. Iż-żewġ temi jitwaħħdu flimkien lejn tmiem is-silta biex simbolikament jirraffiguraw il-dinjità taż-Żejtun. Issa moni bit-titlu ta' Belt Beland. Iżda li fl-istess ħin jibqa' jħaddan il-karatteristiċi uniċi tiegħu fil-grandjożità quotidiana tal-ħajja f'din il-belt. Sinjuri, għalikom il-Banda Beland eżegwixxi l-premier tas-silta Pallades Clara Munere, kompożizzjoni u direzzjoni tas-sur tal-istess Sur Mas, direttur tal-Banda Beland, Maestro Gordon Baldacchino.
tassew interpretazzjoni mill-isbaħ tal-okkażjoni tal-225 sena meta żejtun ingħata t-titlu ta' Belt Beland. Infatti minn hawnhekk is-Soċjetà Mużikali Beland tixtieq ukoll tirringrazzja lil Joe Vella Bondin għar-riċerka u analiżi estensiva li għamel fuq ħajjet Carlo Diacono illi rreferejna wkoll għal dik ir-riċerka li għamel. Fil-waqt li ringrazzjaw nfakru l-memorja tal-ex membru tas-Soċjetà Mużikali Beland il-mibki George Joseph Vella għar-riċerka li kien għamel fuq il-225 sena meta żejtun ġie mogħli bħala titlu ta' Belt. Imiss issa li ngħaddu għal Cantico di Frate Sole. Il-Cantico di Frate Sole jikxef lil Carlo Diacono fl-aħjar tiegħu. Melodjus, inventiv, dinamiku u illuminat. Mhux taf xejn li meta dan ix-xogħol instema l-ewwel darba fit-3 ta' Ottubru tal-1927 ċelebrazzjoni konklusiva tal-festi epiċi li kkommemoraw is-7 ċentinarju mill-mewt glorjuża ta' San Franġisk t'Assisi, għala ruxmata tifkir hekk kif kien misfuq. Dan ix-xogħol kien ġie eżekwit ukoll b'suċċess matul iċ-ċelebrazzjonijiet kbar li kienu saru waqt il-festi ċentinarji mit-twaqqif tal-Banda Beland f'Settembru tal-1961 fuq arranġament tal-banda tas-Sur Hector Dalli li kien ukoll is-Sur direttur ta' din il-banda. Interessanti l-fatt li dan ix-xogħol huwa miktub għal kor magħmul minn irġiel biss għalhekk il-kor f'din is-silta ser ikun iffurmat minn tenuri primi, tenuri sekondi, baxxi u baritoni. Illum fuq arranġament tal-banda ta' Maestro Ray Ciberras ser nerġgħu nisimgħu żbuħija ta' silta Cantico Frate Sole msejsa fuq il-kliem ta' San Franġisk t'Assisi, meħud mill-Anja tal-Ħolqien. Jieħdu wkoll sehem il-tenur Charles Vincenti, il-baxx Ivan Vella u l-baritonu Alfred Camilleri flimkien mal-kor Mirabitur. Sinjuri, il-Cantico di Frate Sole.
tassew kompożizzjoni mill-isbaħ tal-Kantiko di Frate Sole ta' Carlo Diacono. Proset lill-vuċijiet, lill-kor, lill-bandisti kollha tal-Banda Beland, Relax Turmas, direttur tal-Banda Beland, Maestro Rejxi Berras. U issa, nistieden il-President tas-Soċjetà Mużikali Beland, Dr. Joseph Buttigieg, sabiex jagħmel id-diskors tiegħu tal-okkażjoni. Eccellenza Dottor Vella, Signora Vella, Signora Sindku, Reverendu Arċiprit, Kleru, Ministri, membri parlamentari u membri tal-Kunsil Lokali Zejtun. It-tifkira tal-lejla hija f'waqta għax minkejja li għaddew 225 sena minn mindu iż-Żejtun ġi molli għat-titolu ta' belt taħt l-isem Beland. L-isem li jingħata minn il-Gran Masru dak iż-żmien huwa maqut b'mod sħiħ mas-soċjetà tagħna li jiġġor ismu. Tieni ħaġa li xtaqt ngħid huwa fil-programm li għandkom qudiemkom hemm kumment ta' Pietro Mascagni fir-rigward ta' Sur Mast Carlo Diacono. Quest'uomo non sa quanto sa. Mascagni ma kienx wieħed mill-mużiċisti ordinarji, kien straordinarju fil-nifsu. U wieħed mill-iktar komplimenti seta' jagħmel fuq Maestro Diacono. Il-bniedem li ma jafx kien jaf huwa ġenju. U fil-fema tiegħi Maestro Diacono fil-kamp mużikali kien ġenju. Mascagni ma qallux inti ġenju, però taħ il-kwalitajiet prinċipali tal-ġenju. Li hija il-kwalità prinċipali hija illi ma jkunx jaf kemm jaf. Għax fi kwalunkwe mument joħroġ b'affarijiet ġodda. Jiena ma rridx indum, però dal-kumment xtaqt nagħmlu. Jiena nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett is-Sur Mast, Gordon Baldacchino, il-kor u partikolarment il-bandisti kollha membri tal-Banda Beland. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil Maestro Caruana li ħaparti flimkien mal-banda ħaparti fl-ewwel parti ta' dan il-programm. U partikolarment nixtieq nagħmel kumment żgħir illi dan il-programm ma kienx isir kieku l-ewwel nett ma kenniex l-awtorizzazzjoni mill-Arċipriet u mill-Knisja biex inkunu nistgħu nagħmlu hawnhekk. U t-tieni kieku ma kenniex ngħinuna verament sostanzjali permezz li ġiet mill-Ministeru tal-Kultura. Jiena nixtieq nirringrazzja partikolarment dan il-każ kemm lir-Reverendu Arċipriet u kemm lill-Ministru tal-Kultura, Dottor Bonici, għall-għajnuna li tawna biex nagħmlu dan il-programm. Mill-ġdid nirringrazzja l-Dottor Vella, il-President tal-Repubblika u l-President Onorarju tagħna wkoll tal-li oġbu l-inna jonorana bil-patroċinju distint tiegħu il-lejla. Nirringrazzjak, Sur President. Ringrazzjaw il-President tas-Soċjetà Mużikali Beland tal-diskors tiegħu u issa jmissi li ngħaddu għal xi preżentazzjonijiet li għandna preparati għal-lejla.
Nibdew bi-preżentazzjoni lis-Sinjura Miriam Vella, il-mara tal-President tar-Repubblika, l-Eċċellenza tiegħu George Vella. Għandna preżentazzjoni lis-Sinjura Sintku Dor Isabela. U nistieden issa lis-Sinjura Judith Baldacchino, il-mara tas-Sur Mast tal-Banda Beland Gordon Baldacchino. Għandna issa preżentazzjoni ta' tifkira lis-sopran Rosabel Bianchi. Għandna preżentazzjoni ta' tifkira issa lit-tenur Charles Vincenti. Preżentazzjoni ta' tifkira oħra lil Baxx Ivan Vella. Preżentazzjoni ta' tifkira lil baritonu Alfred Camilleri. Preżentazzjoni ta' tifkira lid-direttur tal-Kor Mirabitur, is-Sur Mario Attart. Insejjaħ issa lill-organista Maestro Joe Caruana, fejn ukoll għandna preżentazzjoni tifkira għalih. Nirringrazzjaw lill-Maestro Joe Caruana tal-appoġġ kontinwu u l-koordinament sabiex seta' jittella il-programm tal-lejla. Nistgħu nassigurawkom, eżis sinjuri, li mhux daqstant faċli tikkoordina u fl-istess ħin iddoq l-orgni bi preċiżjoni f'siltiet daqstant impenjattivi għall-banda. Nirringrazzjawk minn qalbna, Maestro Caruana. Insejjaħ lis-Sagristan Paul Zammit, fejn ukoll se nippreżentawlu tifkira tal-okkażjoni u għad-dispożizzjoni u l-għajnuna tiegħu sabiex seta' jsir l-aħħar għal dan il-programm. Grazzi mill-qalb. Sa nsejjaħ l-Arċiprieti Don Nicol Paċ għall-preżentazzjoni ta' tifkira li għal darb'oħra laqgħat talba ta' Soċjetà Mużikali Beland li l-kunċert tal-lejla isir ġewwa il-Knisja Arċipretali taż-Żejtun. Preżentazzjoni ta' tifkira lill-ex Sur Mast tal-Banda Beland Maestro Rejxi Berras. Min barra ir-rikonoxximent għas-sem importanti li Sur Mast Berras kellu fil-programm tal-lejla fejn għamel arranġamenti għall-banda tas-siltiet komposti oriġinarjament għall-orkestra minn Maestro Sur Mast tal-Oblatono
F'okkażjoni tal-lejla wkoll, il-Kumitat tas-Soċjetà Mużikali Beran jixtieq jippreżenta tifkira bħala apprezzament ta' kważi 20 sena servizz fejn kien imexxi baqal u maestrija bħala surmas direttur tal-Banda Beran. Naddu issa rappresentazzjoni ta' tifkira lis-surmas direttur tal-Banda Beran Maestro Gordon Baldacchino. Nistgħu ngħidu li għalkemm lanqas ilu sena fil-kariga is-sena propju 2020 kif jgħidu l-Ingliżi baptism of fire għaliex offri sfidi impenni ġebu ta' diversi ċert importanti kif ħareġ minnu u wara il-kapaċitajiet tiegħu fid-direzzjoni kif ukoll fil-kompożizzjoni, speċjalment fis-silta mal-Ladis Klara Munere. Preżentazzjoni tifkira lill-Ministru Owen Bonnici bħala apprezzament u rikonoxximent għall-għajnuna mogħtija li mingħajrha żgur ma setax jittella dan il-programm vokali u strumentali tal-lejla. Prezentazzjoni ta' tifkira l-Eċċellenza tiegħu George Vella, President tar-Repubblika ta' Malta. Għanet tibda billi nirringrazzja l-organizzaturi, l-ekmur partikolari, l-Għadu Ġiġ, tal-istedina tal-lejla. Ovvijament, ma kienx jamma t-temettu għaseba l-arrutejn biex tiġi l-ura ġewwa raħal twelidek, jew belt twelidek, biex nkella d-duru għalija, u tgawdi xi ħaġa sabiħa tasib rajna l-lejla. Jena musa nidħol fil-merti l-eżekuzzjoni għax ovvjament kienet stupenda u għanik kienet nfaxħar kemm il-kor, kemm il-mużiċisti, s-surmast u il-kantanti kollha. U rrid ngħid li hemm xi ħaġa li waqt li montaw laqtitni għaliex hemm inċident ħelu. Nhar it-tnejn se jkollna Malta l-Arċipatriarka Ekumeniku Bartolmew ta' Kostantinopli. U dan huwa dak li l-Papa Franġisku jgħidlu ħejja Bartolmew. Għaliex? Għax dan influenza ħafna l-Papa Franġisku rigward l-ambjent. Nhar it-tnejn ġej jarani. U qabel ġejtaw, kont qed naqalleb l-enċiklika tal-Papa Franġisku li tani meta kien hawnhekk f'April li jisimha propju Laudato Si li hija t-tema tal-kantiku ta' San Franġisk li ndaq il-lejla. U di xi ħaġa impressjonata għax propju qabel ġejtaw fil-fitta kien sakemm isir il-ħin, kont qed inqallibha għax nhar it-tnejn irid titkellem ma' dan l-Arċi Patriarka Bartolmew. Ġifieri hija xi ħaġa li ħadd post ismaha u għandi suġġeriment. Ma nafx kemm hu possibbli teknikament li din kompożizzjoni li jiena qatt ma kont smajta u qatt ma kont naf li teżisti naf biss li djaknu ovvjament kemm hu kbir, jekk hux possibbli jkollna kopja tagħha li nista' ngħadduha kemm l-Arċi Patriarka Bartolmew u anki għaliex le il-Papa Franġisku. Żgur li jieħdu gost bihax it-tejn l il-ġurnata huma ħanajtek kif ngħidu bil-mod champions tal-ambjent. Laudato Si mhijiex biss fuq l-ambjent kif qal Papa Franġisku imma hija enċiklika fuq il-ħajja soċjali tagħna kollha. U allura huwa importanti ħafna għal gost nisma' l-eżekuzzjoni perfetta sabiħa tal-widna u illi żgur li tilgawda jekk hemm darba tiġi regalata li dak minn nies. Qed nagħmel suġġeriment ma nafx kemm possibbli forsi mhux sa nhar it-tnejn imma il-qudiem għandna kif inwassluhom dawn in-nies. Nirringrazzjakom minn qalbi, proset il kulħadd u grazzi tal-kwalità tal-mużika u tal-performance tajtuna l-lejla. Grazzi ħafna.
Grazzi Eccellenza tad-diskors tiegħek. U issa ngħaddu wkoll għal xi ringrazzjamenti speċjali. Ringrazzjament speċjali l-Eċċellenza tiegħu President tar-Repubblika ta' Malta George Vella tal-preżenza tiegħu hawnhekk fostna llejla u li aċċetta li taħt il-patroċinju distinti tiegħu jittella dan il-kunċert vokali strumentali tal-lejla. Nirringrazzjaw il-Wis Reverend Arċipridu Nikol Pax u l-kleru tal-Parroċċja taż-Żejtun tal-li taw il-permessi dan il-programm seta' jinżamm ġewwa l-Knisja taż-Żejtun. Grazzi speċjali tmur lis-Sur Mas Direttur Maestro Gordon Baldacchino, l-assistent Sur Mas Tancred Grek u l-allima ġew Kutajjar Hertin Gawċi u Robert Magro għad-dedikazzjoni u impenn waqt il-preparazzjoni ta' dan il-programm. Lill-bandisti kollha tal-Banda Belan tal-impenn u d-dedikazzjoni tagħhom. Il-Kummissjoni Banda, il-Kummissjonijiet l-oħra kollha fih dan is-Soċjetà Mużikali Belant, lil Jonathan Kallus ta' Kallus Garden Center għall-arranġament tal-Fjuri, lil Martin Bilocca għal xogħol ta' fotografija, lil Alan Schembri għal recording tal-programm tal-lejla, lil Stefan Gawċi tal-A-Sound it-tim tiegħu għas-sound tal-lejla, u fl-aħħar mhux tinqas lilkom kollha li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna tattendu hawnhekk il-lejla. Grazzi tassew. Sinjuri, propju ġejna fit-tmiem ta' dan il-programm vokali u strumentali intella mis-Soċjetà Mużikali Belant. Bħalma tafu, dan il-programm kien bla ħlas. Għalkemm sabiex jittellaw kunċerti ta' din il-kwalità u kalibru jeħtieġu spejjeż kbar. Infakru li issa bdejna x-xahar ta' Diċembru barra li huwa żmien ta' ferħ, nieħdu okkażjoni wkoll sabiex inferħu lil ħaddieħor speċjalment dawk li huma nqas ix-xogħol jagħti minnha. Għalhekk, bħala Soċjetà Mużikali Belant f'okkażjoni tal-lejla qegħdin niġbdu donazzjonijiet li ser imorru għal Community Chest Fund. Persuni apposta ser ikunu qegħdin jilqgħu l-offerti tagħkom fil-bibien tal-Knisja. L-għotjiet tagħkom flimkien ma' qotja mis-Soċjetà Mużikali Belant ser ikunu qegħdin jiġu ppreżentati aktar tard l-Eċċellenza tiegħu. Nitlobkom sabiex tkunu ġenerużi. Nagħlqu issa sabiex nisimgħu id-daqq tal-innu lill-Patruna tal-Belt Belant. Kompożizzjoni tas-sena 2005 mis-Sur Mas Direttur Ray Xiberras fuq kliem tal-Kavallier George Bianchi. Tingħaqad mal-banda sopran Rosabel Bianchi u l-kor Mirabitur. Wara jiġi eżekwit l-innu Malti. Għal darb'oħra jiena nirringrazzjakom tal-attendenza tagħkom u nixtieqilkom il-lejl tajjeb. Insellmilkom.